Kadinca konda. Ta je bez je bežnice to čeruhna. Confirm. Hello, jina Allegra. U jina Strauss. U wahna l-investigaturi tal-Mużika. F'kull missjoni tagħna, il-boss dak li nseħħulu l-espert. Dak jaf kollox dwar il-mużika. Itina missjoni ta' riċerka dwar xi ħadd jew xi ħadd marbut mal-mużika. U aħna nżdew il-kapaċitajiet investigativi tagħna biex niskopru dak kollu li nistgħu. Biex imbagħad nasmu l-informazzjoni magħkom. Tlaqna! Nistennew li toħroġ ġejdi tal-missjoni tal-lum. Kemm fadal Strauss? 16 sekonda. Mela ħjur il-lessu ruħna, l-espert, qatt ma jittajdja. 4, 3, 2, 1. Wasal is-suġġett tal-missjoni tal-lum. Charles Camilleri. Min jaf min kien? Daqt inkunu nafu. Tlaqna! Tlaqna! Nibdew bl-identikit? Tajjeb. Charles Camilleri, muzicist u kompożitur Malti. Twilet il-ħamrum fis-7 ta' Settembru fl-1931. Dar ftit sew mad-dinja għex l-Awstralja, l-Amerika, Londra. Imma l-iktar post tal-qalbu kien propju għaw. San Paul tat-Tarġa, fejn kien għex u ħab l-iktar. Però, meta kien jgħix hawnhu, dan il-post ma kienx direk tafux. Kien iktar kwiet mingħajr ħafna bini u storbju. U Charles Camilleri, tin il-bidla, raħħas seħħ. U żgur affettwatu ħafna. Anki fil-mużika tiegħu, imma fuq hekk. Nitkellmu dal-waqt. Kiteb madwar 100 biċċa xogħol għall-orkestra, chamber ensemble, vuċi u strumenti. Mija! Ekku, xogħlu dar madwar id-dinja kollha u kważi dak kollu li kienu ħab dwar Malta sabruhu fil-mużika tiegħu. Influenza ruhu minn ħafna affarijiet u ħsejjes barra minn ġdudna wkoll però. Sejjes mill-Afrika, l-Asja, l-Ewropa. Kif ukoll il-Mediterran? Imma, waħda mill-iktar kitbiet tiegħu li baqa' magħrufa lija u li ser nitkellmu dwarha llum hija il-Malta Sweet. Strauss, prova għasa kemm kellu żmien meta kitiba. Jaqgħu. 15. 15? Għandi xorti jekk jien nixxi li nikteb kompożizzjon ta' żewġ faċċatijiet sakemm ukoll 15-il sena? Fil-bidu tal-karriera tiegħu, Charles Camilleri kien influenzat ħafna mill-folklor, tradizzjonijiet u l-aġġendi Maltin. U dawn huma kollha affarijiet li meta tisma' l-Malta Sweet, żgur li ħadd indunaw bihom. X'qed tagħmel? Qed nipprova nsib il-Malta Sweet. Ħandoq ilhom. U jien għandi idea ħjar. Wow. Allegra, konta fil-Malta Spitja maqsuma f'erba partijiet u li kull waħda għandha isem? Kif ukoll tissellef minn ħafna aspetti differenti tal-folklor u tradizzjonijiet Maltin? Għax jissimhom allura? L-ewwel parti hija l-country dance. Inti tisma' din il-parti
Faċli timmaġina l-tradizzjonijiet li Camilleri kibir bihom, kif ukoll ix-xenarju li kien imduri jara madwaru. U li kif għedna aktar kmini, iktar kien beda jikber, iktar beda jara jonqsum il-ħajja tal-Maltin. Min tix timmaġina l-pajsat sabiħ Malti, intu tisma' din il-parti. U kif? U t-tieni parti x'isimha allura? It-tieni parti tal-Malta Sweet tissejjaħ il-Waltz. U jekk toqgħod attenta, Allegra. Forsi tara Fania li jafuha ħafna Maltin u li hawn min jgħid l-ispirat lil Camilleri f'din il-parti tal-Malta Sweet. Kritek xi ħaġa? Iva, lanċa ġejja oħra sejra minn taslim għall-mar samxet. Fix-xogħol tiegħu Camilleri spiss jieħu melodiji folkloristiċi li jispirawh. U jgħaddatthom lill-orkestra biex il-pubbliku jkun jista' japprezzhom mill-ġdid. Għarek xtaraf xi ħaġa inti fit-tielet parti tal-Malta Sweet li jisimha Noxern. Fix fakritni din il-parti? Fix. Ħanurik. Żewġ tieħbieb ħarġu jistadu fuq dajsa ta' tnax il-pit. Ma tkunx tafsettik il-ġurnata. In-nocturne tal-Malta Sweet. Hija ballata spirata mill-lana tal-fatt. X'inhu lana tal-fatt? Lana tal-fatt huwa storja li l-għannejja tagħżel li tirrakkonta. Ħafna drabi jkun bil-mod, jiġifieri mhux maġġel kalm. Dan minħabba li l-għannejja jkunu qegħdin jgħidu storja traġika jew inkella serja. Tkantana biċ-ċoħra? Mela le. Għal-kemm il-port ħarġu fil-bnazzi, il-bahar ma baqax manz. Nisperra li l-aħħar parti tal-Malta Sweet hija iktar ferriħija minn Nocturne? Ferriħija? U kif? Għax irrabaw l-aħħar parti jisima Village Festa. U tista' timmaġna m'kienx ispirata? L-iktar ħaġa favorita tiegħi, il-festa tar-raħal! Kemm-festa! U waqt li tisma' din il-parti tal-Malta Sweet vera tista' timmaġna l-ispettaklu tan-nar, il-banda ddur fit-toroq fi sħanat tas-sejf u anke dik in-nasa ħelwa li nieħdu wara l-offsinhar qabel ma noħorġu fil-għaxija naraw l-istatwa ħierġa. U xi hot dog tajjeb mill-gabbana.
ċaħu n-sora dik il-mużika sabiħa kolla. ħanejdlek, kont nħodog jħorjen. Allura, Charles Camilleri, kitab iktar affarijiet wara l-Malta Sweet? Da żgur, kellu karriera twila ħafna u mimlija suċċess. Però, iktar kemm beda jikber, ix-xogħol tiegħu beda jieħu sura u ispirazzjonijiet differenti. Ħafna jgħidu li x-xogħlu fih ħafna nostalġija. Nostalġija x'inhi? Dak li tħoss meta tiftakar f'affarijiet nies jew postijiet li m'għadhomx jeżistu. Kellu raġun ħossu nostalġiku mela Charles Camilleri, għax Malta kif kien jiftakarew, meta kien għadu żej, raħ tinbidel quddiem għajnejh. Eżatt, ura ħafna tradizzjonijiet jintilfu u jentesew waqt li d-dinja bdiet tinbidel. Imma qatt ma qaf jikteb dik li qed deskrivi bħala il-mużika ta' nisi għal nisi. Kif inbidlet il-mużika tiegħu? Ejja għandulek xi ħaġa. Aħna mhux fuq Charles Camilleri kon qegħdin nitkellmu dan il-post u dan il-ħajta sejjieħ x'għandu x'jaqsam. Ħafna wkoll il-ħajta sejjieħ huwa eżempju tajjeb biex tifhem kif ix-xogħol ta' Charles Camilleri baqa' jiżviluppa. Kif? Fil-bidu tal-karriera tiegħu huwa kien jaqbad dak li huwa tradizzjonali u jirfinaħ f'xogħlijiet simili. Bħal dik li tkellimna llum dwarha il-Malta Sweet. Ekku, imma biżmien beda jirrealizza li dawn it-tradizzjonijiet huma żbieħ fil-forma spontanja tagħhom. U hawn jidħol il-ħajta sejjieħ. Kif? Għax il-ħajta sejjieħ mhux irfinat. Min jibnih, jibnih b'mod spontanju. Imma ħares liħ, kemm hu b'saħħtu sod. Vera. U hekk ukoll beda jispira ruħu Charles Camilleri sar iktar interessat fil-forom aktar spontanju oriġinali ta' dawk li kienu jispirawh. Kien jara iktar żbuħija fihom. Mela x-xolta meta kiber iktar kien jinsema differenti żgur. Ekku, bħal pereżempju x-xogħol Cosmic Visions. Isma' ftit differenza. X'pissjoni kienet dik tal-lum? Fera ħadd pjaċir insir iktar naf dwar Charles Camilleri. U anke dwar dawk it-tradizzjonijiet ta' madwarna li minkejja kulħadd jafhom spiss qasam tukaxhom. Allum, il-missjoni tagħna tieqaf hawn. Nisperaw li ħadd tuqgħod tiltaqgħu ma' dan il-kompożitur ta' skemm ħadna gost aħna. U m'għandumux ma' narawkom għal missjoni oħra li żgur għandu l-estalina l-espert. Sa dakinhar saħħa! Nisnu waħda l-waltz xi tgħid? Mela, bil-qalb kollha.